It-tlieta fil-għaxija l-Prim Ministru ħabbar patt soċjali storiku milħuq mal-imsieħba soċjali fejn il-Gvern se jkun qed joħroġ 70 miljun euro fix-xahar. F'konferenza tal-aħbarijiet Dr. Robert Abela ħabbar li bil-pakkett ta' ġurnat il-Gvern se jkun qed iħallas sa 5 tim xogħol u bekk se jagħti 800 euro fix-xahar tal-paga ta' 60,000 ħaddiem. Il-Prim Ministru saħaq li din il-miżura se tiswa 44 miljun euro fix-xahar. Il-Prim Ministru spjega li dawn huma ċirkostanzi li l-ebda ġenerazzjoni qatt għaddiet minnhom. Inaqadna kollha flimkien faqda nazzjonali biex flimkien noħorġu lil Malta għawdex minn dan il-mument, qal il-Prim Ministru. Dr. Abela spjega li llum il-Gvern qabel mal-imsieħba soċjali biex jilqa' l-impatt negattiv li din il-pandemija se tħalli fuq l-ekonomija dinija. Kompla jispjega li dawn huma miżuri biex jinjettaw it-tama u kuraġġ fin-negozji u għand il-ħaddiema. Meta kienet jintroduċi dawn il-miżuri il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif il-Gvern għadu u jrid ikun katalista tax-xogħol u jrid jibqa' jinċentiva x-xogħol u mhux il-qatt. Bil-ħlas ta' 800 euro fix-xahar għal 60,000 ħaddiem foqsma li ntlaqtu mill-impatt ekonomiku riżultat tal-imxija tal-coronavirus, il-Prim Ministru spjega li b'dan il-ftehim bil-ħuq se jkun itaħallas il-paga sħiħa tal-ħaddiema kollha li jinsabu fuq paga minima. Ħarisna lejn x'għamel ħadd ieħor. Ma ħnissa nħallsu 75%. Ma ħnissa nħallsu 80%, għas se nħallsu 100%, se nħallsu iżjed minn 100% tal-paga li dak il-ħaddiem qed jirċievu llum. Għaliex dil-paga se tkun tfisser żieda ta' 23 euro fix-xahar. Mela min qiegħed illum bil-paga minima nazzjonali u qiegħed fl-ewwel sena ta' impjieg se jkollu mhux tnaqqis fil-paga imma żieda fil-paga tiegħu ta' 23 euro fix-xahar. Il-Prim Ministru spjega li ħaddiema li għallaw aktar minn 800 euro fix-xahar, il-Gvern kif maqbul joħroġ xorta somma ta' 800 euro u min ħaddem joħroġ id-differenza ta' dħul sa' 1200 euro fix-xahar jekk il-finanzi tal-kumpanija jippermettu dan. Hawnhekk il-Prim Ministru appella l-flessibilità anki tal-ħaddiema li jikkoperaw ma' min ħaddem sabiex jibqgħu salvagwardjati l-impjiegi. Dr. Robert Abela qal f'setturi milquta anqas kritiċi, il-Gvern se jkun itaħallas ukoll ekwivalenti ta' ġurnata paga għal kull ħaddiem li tkun tista' titla' l-jumejn. Miżura li se tolqot 50,000 ħaddiem u se tiswa 15 miljun euro fix-xahar. Dwar għawdex il-Prim Ministru spjega li din il-gżira ntlaqtet mod negattiv ukoll. L-awċin se jirċievu mal-ewwel ħlas ekwivalenti għal jumejn xogħol. Spjega li kull miżura li tħabbret se tattiva ruħha blura mid-9 ta' Marzu. Qal li dawn il-miżuri kollha japplikaw ukoll għal part-timers fuq bażi prorata ta' 500 euro fix-xahar. Spjega li din hi sitwazzjoni bla preċedent minħabba l-inċertezzi li tiġib magħhom dan il-virus. Spjega li l-Gvern se taħal għażla populista li fl-ewwel set ta' miżuri battal il-ħażna kollha tiegħu. Stqar li dan ma kienx għaqli għax irid jaħseb f'aktar ċirkostanzi li jistgħu jinqalgħu fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Il-Prim Ministru ringrazzja wkoll il-ħaddiema kollha għall-għaqal u l-bżulija tagħhom. Fakkar kif jekk il-pandemija ddum aktar milli previst, il-Gvern għandu jkollu l-kapaċità li jibqa' jinċentiva lin-negozji u lill-ħaddiema. Fakkar li l-ewwel żewġ settijiet ta' miżuri kienu ta' 1.8 biljun euro u li kienu jinkludu deferiment ta' taxxi, injezzjoni diretta ta' flus mill-Gvern lin-negozji u garanziji mal-banek. Il-Prim Ministru Robert Abela għadda messaġġ ta' kuraġġ biex tiġi dik l-għada fejn ir-rota terġa' tibda ddur. Jien ma rridx li jaslu ġimagħtejn, 3 ġimgħat, 4 ġimgħat oħra u jkollna sitwazzjoni fejn is-sitwazzjoni tiklerja minn aspett mediku tkun aħjar l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna issa hu l-mument li n-negozji, restaurants jistgħu jerġgħu jiftħu, bars jistgħu jerġgħu jiftħu u n-negozji tagħna iridu jibdew bl-ewwel radda tas-sajlieb li jerġgħu ifittxu l-impjegati għax kellhom jissenzjaw. Dik tkun xi ħaġa li ma tagħmel sens. Għax nitilfu ħin prezzjuż u l-ħin huwa prezzjuż. Il-ħin huwa prezzjuż għaliex jekk inkunu fuq ta' qudiem nett dak jitina li bħala pajjiż vantaġġ kompetittiv fuq pajjiżi oħra li nkunu fuq quddiem nett u nemmen li minn din is-sitwazzjoni aħna se nkunu kapaċi bħala pajjiż li noħolqu ħafna u ħafna opportunitajiet. U minn mument ta' diffikultà indawruh f'mument ta' opportunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.